Bjorn, 29 sena. Sa senilu Bjorn kien għaddej b'suċċess fil-negozju tiegħu. Bjorn kien ukoll goaler eċċellenti. Jiena l-Bjorn nafu bħala l-aqwa goaler tad-dinja. Meta konna sekondarja flimkien kien l-aqwa goaler tad-dinja għalina. F'daqqa waħda, Bjorn ma jibqax jilqa' aktar bl-għalen. Kienet jilab ħażin, eżempju fil-bidu kien diffiċli ħafna biex tiskurjalu gowl, kolħadd kien jgħid l-istess ħaġa, ma mbagħad jistu beda jaqla 6-7 u jisna konna ninżlu tim għall-lob u għażlu fjet biex goals vera bla sens. Meta bdejt nagħmel ċertu effort, nisprinti eċċetera, bdejt nħoss saqajja tipo ċedil ma kelli dak is-support tas-soltu u ħassejta strambat kif tipo sejra lura eċċetera. Bjorn jibda jitħasseb u jgħid lill-ommu. Ġie darba minn ommu tajtu jiekol u għalli kien fuq il-breakfast bench għalli ma għalli intajt qalbi ħataqbadni l-Parkinson. Għatlu m'għandekx tagħmel u ħejjen. Tlu ħallini bikwiti u bqajt għaddejja insomma nagħmilhom l-ikel u hekk. U mbagħad għalli ara x'rodandi ma għalli ħares lejn idejja. U beda joħroġ idej hekk. U f'qalbi għat vera jena, mux normali u mux soltu. L-ispeċjalista jgħidu li ma kellux Parkinson's. Però minnaħa l-oħra laqqas serraħ li moħħi ġifieri li ma kelli xejn għax tipo għamiltu daqsxejn domanda żgħira biex nara forsi x'inhija l-ħaġa, imma l-ħarsa li għamel fuq wiċċu kienet daqsxejn emblematika tipo ma l-ħerix minn hemm ħriġt iktar inkwetat għalli li m'għandix dik il-marda u immaġinajt li seta' kelli xi ħaġa li kienet iktar gravi għax u refereni b'urġenza l-isptar ġifieri biex jagħmlu li l-ewwel jibdew l-ewwel sensiela ta' testijiet u l-espressjoni tiegħu kienet vera hekk inkwetanti. Sadattant Bjorn beda sejjer lura, beda jitlef l-abbiltajiet fis-swaba żgħar. Il-mixja ma baqgħetx l-istess. Jiena kont narah ġej mhux qed jimxi l-istess bħal qabel. Ġo qalbi ma kont ngħidlu xejn. U kien jgħidlu ma għattarani nimxie ma' weġġieli u ngħidlu le Bjorn. Ma jina kont narak ngħid mhux qed jimxi l-istess. Wara ftit, Bjorn jikkonferma dak li kien ilu jissuspetta. Bjorn għandu l-ALS. L-ALS, il-marda li minħabba fiha is-sena l-oħra konna qed nagħmlu l-Ice Bucket Challenge. Din il-marda tibda toqtol il-muskoli sakemm fi ftit żmien tispiċċa paralizzat u ċċaqlaq bis-sajnejk. Imbagħad toqtlok. Mhux sab xejn li jekk kif Bjorn ikkonferma li għandu l-ALS ħaxo kbir. Ma nafx laqatni nbidlet ħajti kompletament, tipo għad ħajti il-meri ma tantx fadalli x'ngħix u irrid ngħaddi minn ditbatija kollha iż-żmien li fadalli biex ngħix fajti. Għandi kalvarju totali li rrid ngħix biex imbagħad wara ngħaddi dal-kalvarju insib il-mewt qudiemi. U beda jibki u jiena għatlu Bjorn għatlu toqgħod tagħmel hekk għatlu taqtax qalbek għatlu jiena taf li ħankun miegħek għatlu jien mhux ħanitilqek żgur. Sal-aħħar nifs għatlu nibqa' miegħek għatlu taf għalli iwa. Imma dikinhar hu ħareġ hekk ħareġ bikja kbira miskin. Ommi hija persuna li hija super caring, tipo tikkerja ammens. Kif naħsebha hija persuna li kieddem fundamentali, tipo f'ħajti dejjem dejjem sibta fil-momenti diffiċli ta' ħajti dejjem sibt lila. Ġabġiba kbira lil Bjorn, ġabġiba ta' kuraġġ. Ma nafx x'kuraġġ lilu, l-kuraġġ li qed jagħmel lilna. Fil-verità kull ġurnata qed narani tipo dil-marda kull ġurnata tipo tmur lura dejjem
tqum u ssib xi diżabilità ġdida, ġieli ma tistax iddawwar iċ-ċavetta tal-karozza, ġieli ma tistax tiftaħ il-bieb, ġieli ma tistax taħsel sninek sew, ġieli ma tistax tqaxxar il-leħja. Ġifri kull ġurnata jiena timmur lura tnejn l-affarijiet jonqsu li dejjem, tipo affarijiet li nixtieq nagħmel b'mod normali bħal kwalunkwe persuna normali. Missieru. Sadal-għodwa stess mort ngħidlu l-ħaġa fuq il-kompjuter. Lajtu jmexxi il-mawt laqqas seta' jmexxih. Per eżempju, tasal qoddim bankina, jien naf tkun iktar għolja mill-oħrajn. Jiena nitla l-bankina, d-dur għadu ma telax il-bankina. Naraħ miexi ju. Batti meta konna sefirna waqalna xi 4 darbiet. Fatti konna mexxin u jaqbad waqalna ngħid stajna mela vera li għandu. Taf li l-affarijiet bażi mhux ħatibqa' tagħmelhom, diġà mhux qed jagħmelhom. Imma mbagħad taf li ħajspiċċa fil-wheelchair, taf li eventwalment mhux se jiekol kif jiekol illum. Li eventwalment ħajċaqlaq bis-sajnejħ hija kera ħafna. Ma nafx kif ħanaddu minnha din ħaġa. Ma rridx li jasal iż-żmienu. Tista' dejjem kont nipprova nagħmel kuraġġ il ħaddieħor ma meta tiġi fuqek. F'din il-logħba Bjorn ma jistax jilab. Ħassejt għal-ħaġa tipo xtaqt inkun qiegħed hemmhekk fil-pitch u xtaqt nilab. Bid-darba kon qegħdin logħba. Poġġa bil-qedet jara l-sħabu xtaq iqum. Kellu jitlob l-għajnuna ovvjament u kellhom joltaħ minn wara u minn daru. Sieħbu Imran illum jiddispjaċih li kien għajjat miegħu għax ma baqax jilqa'. Illum jiddispjaċina ħafna għaliex forsi dak iż-żmien kont ngħidlu tiġi li xi żjed jekk biex tiġi b'nofs qalba u hekk tiġi xi żjed. U issa llum il-ġurnata li tifhem is-sitwazzjoni x'kienet. Meta sar jaf bil-marda, Bjorn kellu għażla. Fil-bidu li ġi diagnoż bl-ALS għalli jixtieq idur id-dinja li jixtieq isifer ħafna, imma imbagħad iddeċida li ma jagħmilx dan, iddeċida li l-aħħar enerġija li fadallu jagħtiha għar-riċerka dwar il-kura tal-ALS. U mhux għalih, għax għalih żgur mhux ħadilħaq isib kura, imma għal ta' warajh. U Bjorn iwaqqaf l-ALS Malta. Meta fil-Bibja jgħidlek m'hemmx imħabba ola bħal meta wieħed jagħti ħajtu għal ħaddieħor, dan it-tenament hekk qed jagħmel. L-aħħar qatra ta' saħħa li għandu qed għal ħaddieħor. Allura mhux mħabba kbira dik għal nies li qasbis jaf. Hemm ħabba enormi hu. Meta kont qed ngħinu biex jagħmel l-istatut tal-fondazzjoni u il-mod tal-istruttura tagħha, anke fl-istess statut tara li
qed jaħseb għal wara l-kontinwità ta' wara. Jekk jagħmel fondatur jagħmel li jara li jkun hemm amministratur jkun hemm tnejn u ħadd ieħor ħalli fl-eventwalità li ma jibqax magħna ikun jista' jitkompla x-xogħol tiegħu. Silvio Xkembri huwa wieħed mill-akbar ħbieb ta' Bjorn. Qabel marat, Bjorn kien ix-xut tat-tiġ tiegħu. Jien ma tantx nibkimma. Nistqar li bkejt kemm darba l-aħħar ħabba fih, ġifieri. Mhux faċli titkellem ma jibsa ħafna li tara hekk. Ġifieri. Kuku tajt imqar qed tieħu tip ta' pinnola jew injection jew xi ħaġa tajt forsi għandi tama u forsi ħa taħdem fuqi forsi le imma xejn kera wisq. Meta jgħidlek ma' xejn lax nista' nagħmilek waqas nista' ntik. Vera kera. Għax laqqat kieku kien marid edem bjab xi ħaġa għalax tajtem mediċina xi ħaġa ma da xejn. Fuq li l-es Malta Bjorn ma jaqaf jaħdem. Immissa ma li bdejt il-ħaġa daqsik ħedun bla stop literalment. Għax, jemni nuħu għossa. Jemwejiet ħaskifatlek dawk li jemma. U Bjorn irid jagħmel kollox malajr. Jekk għandna ngħinu issa, jekk għandna nagħmlu l-event nagħmlu issa, xi ma nafx ħankun. Bjorn jibda jiġbor il-flus għal riċerka biex tinsab xi forma ta' kura jew fejqan. U ngħid imma possibbli dal-persuna qed jagħmel dawn l-affarijiet u narajnieh hekk happy tipo meta jara inna fl-Ice Bucket Challenge u n-nies qed jgħinuh. Tara dik isa expression li iġibek taf kif. Imma affarijiet fil-ħajja li m'hemmx għalfejn kliem żejda iktar meta tarhom l-affarijiet jew meta tħosshom hija xi ħaġa ta' solidarjetà. Hawn numru immens ta' nies li għalina huwa sodisfazzjon kbir biex inkomplu nżidu awareness u nġbru fondi biex nżidu riċerka u ntajbu l-kwalità tal-ħajja ta' kull min qed isofri b'din il-marda. Aħna naħseb qegħdin nibżgħu aktar minnu fil-veritax u verament jirnexxielu jimpressjonani il-kuraġġ kbir li għandu u l-mod kif qed ħares lejha l-ħaġa. Ġifieri Dwejja m'għandix jiena tipo jiena ħafna drabi nies jgħidu li kif titkellem fuq dil ħaġa tipo bid-daħqa fuq wiċċek. Jien sinċerament, ma m'għandix dwejja, jiena kuntent immens, ġifieri. Just kultant forsi niġi xi emozjonat, imma fil-verità dwejja m'għandix jiena kuntent bil-ħajja li għext u nispera li nkompli nagħmel ħajja ferriħa kemm għalija u kemm għal dawk li jdawruni li jduru miegħi u just kontent li qed nagħmel dak li qed nagħmel u dak li qed nagħmel jista' jkun ta' ġid u l-mument u l-mewt naraħ biss imbagħad bħala żmien ta' mistrieħ u nispera li nkun għamilt il-missjoni tiegħi u mbagħad ikun nistrieħ fil-paċi, ġifieri. Bjorn jibża biss li ta' madwaru jbatu minħabba fih. Jiena niddejjem kun pis fuq in-nies naf li ommi żgur li mhux se taraħ bħala pis jew min iħobbni, eċċetera. Però ovvjament l-iktar ħaġa li tinkwetani li nies oħra li għal vorja m'għandhomx is-sitwazzjoni tiegħi xorta jħossuhom ħażin minħabba dak li għaddej jibidnu. Ġifieri nispera li eventwalment
xi darba jkun jistgħu jsibu il-paċi bqgħu mixjin bil-ħajja tagħhom b'mod tranquill għal vorja dak li qed iħossu minħabba s-sitwazzjoni tiegħi. Bjorn jemozzjona ruħu hekk kif il-ħbieb inġabru kollha miegħu minn kull imkien. Daħlu għal dil-ħaġa jemmnu f'dak li qed nagħmel jien, jisperaw u jittamaw li forsi jiena xi darba nista' nkun aħjar għal volja sitwazzjoni hija diffiċli li nkun aħjar u minnu l-estil għamlu minn kollox biex jaraw li x-xewqat tiegħi jkunu eżawriti u kieku jistgħu uħud minnhom literalment jagħtu parti minn ġisimhom lili biex nkun nista' inkompli tibu b'dak li qed nagħmel. Ġifieri nirringrazzjahom immensament u napprezza kwalinkwa sforz u kwalinkwa sagrifiċċju li dak li jkun qed jagħmel miegħi. Cheers, cheers. Cheers. Ġieli jgħidlek li kieku tkun nisbaħ ħaġa li tiġrilu jekk jgħaddi kollox li ikun miraklu kbir kieku. Affarijiet li ma nistgħux intuħa nemma. Jibsa. Għaddi għoda f'kismija. Kultant xorta anka li jaħarbu id-dmuħ. X'tista' tgħidlu, x'tista' tagħmel? Xejn. Anka kieku kelli mutada jena immut kontentissimu għaxin ek ferħan u feliċi mbej nifsi ġifiri kontent li għamil d-deċizjoni u ħanibqa nagħmilha sa l-aħħar ġurnata sa kemm ikun possibbli. Ma dispeċini minn xejn li għażil dal-mod u happy ek sinċerament kontent li ħaddi d-deċiżjoni li qed ngħid biha nista' ngħin nies oħra. I wanna leave my footprints on the sands of time. There was something that I left behind. When I leave this world, I'll leave no regrets. Leave something to remember, so they won't forget I was here. U kif qed ngħidu ma tistax ma taħsibx fih kuljum. Għax ara xi ġlieda qed jiġġieled hu kull filgħodu.